ħażin biex nderri neħtieġ li nkun ħdejk kemm kien jiswili li qatt ftit qattent int l-ilma ġiri għajta fer inħossok qribi kull ħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl jekk mhix imħabba li għandi għalik għadha x-xemx mhux tila turi sejl fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja slilek nara biss b'għajnejja Mardekx tinsal wedit nerġa' ntennilek